Gali. Issa wasal il-ħin sabiex nilqa' lill-personalità tiegħi tal-lum drumroll Andrea Kazza. Isma' nara. Taħna bija għan Unstoppable ta' sija. Skina zimkien id-diska. Jiena meta il-mużika nagħmilqgħu nisma' ċerta mużika għax inħoss li timmotivani. Diska bħal din. In the face of adversity, da kulħadd ikollu l-momenti tiegħu fejn ikollu bżonn dik inqa' boost, ma nafx u diska tini dik il-boost ta' you can do it, taf kif. Għandha l-lirika tagħha b'saħħitha ħafna u nissuġġerixxi hekk li jekk tisimgħuha din diska vera żgur ser tikom xi ħaġa li ser taħsbu fuqha u ser tkunu hekk iktar toħorġu bi grinta biex ngħidu hekk. Għandha daqshekk diski ħanibdew nitkellmu daqs xejn fuqek. Sewa, isma' l-ewwel nett minn nhar it-tnejn ħajerġa' jibda li kirix. Il-programm li ħafna nies ikunu din jistennew minn sena l sena il-kemm il-sena hu dan. Dan l-20 sena, fil-fatt din is-sena huja edizzjoni speċjali. Minħabba li għalaqna 20 sena għanna an All Stars Edition, ġifiri ħan waslu l-telespettaturi, parteċipanti li kienu maħna fil-snin ta' qabel, l-iktar parteċipanti forsi li kienu popolari, li ħabbow, in-nis, ċaġa ek, maħdum ovvjament. An All Stars Edition. Faqa ħafna, interessanti. Isma, inti għalli sakunt ħobbu l-ħelu li kirix? Le. Sirjuri, smajt hu għadin, ma l-programm jismu li kirix, ma l-ħelu li kirix ma tħobbux. Naf, taf kemm darba taqsawi li din nis. U jien ngħidu l mara, dukati jem jgħid, moħta mara komplikat, tipprovawx tifmu, għaliex il-programm għazintu li kirix, u ngħidlek il-verità, l-iktar, issa jiena vera nħobbu l-ħelu, imma li kirix, l-iktar ħelu li ma nħobbx. Tajba, ħes ħewa. U wara kemm il-moħta mara u aktar komplikat, ovvjament palma naraw fli kirix ħafna mill-parteċipanti jiltaqgħu ma' ħafna setti differenti, Andrea, jiltaqgħu ma' ħafna affarijiet u esperjenzi differenti, imma Andrea tibża ħafna mill-insetti. U jdejqu kan, smajti, speċjalment il-wirdin, per eżempju. My god, jitab kittip, jek nara wirdina naqsa mitriq, naħal ora. Il-laħwa. Le, le, fil-nifrik, jgħan. Imma mux il-wirdin bis dejjek, ta' għax jiena għandi filmat ukoll ta' meta darba kontu Costa Rica flimkien mal-familja. U daħlilhom daqsxejn ta' nemelitir, insomma kien hemm daqsxejn inċetti mhux ħażin. Ejja naraw daqsxejn, naraw x'bdiet tagħmel Andrea wkoll. Every night, every single night, the same story. Wow, oh, till Tommy night, that's kind of flitty eyed. Panina. Dak is-sajf li għadda għaliex għana ħobbu nsifru da tip ta' pajjiżi, anka bit-tfal. U għamilna 3 weeks non-stop camping. I'm telling you, by the end of it, breakdown kien ħajqbadni. U xiex bażza. Le, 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 bażz, imma ħanajdlek. Improvaw, immaġinaw, ġiex titfal, camping, tleġimat, non-stop. Għazzarba ma morni ġo. Issa, biħan il-raġel tija kull it-tifel, un bad vera jaffaxxinaw ruħom bl-insetti, ux. Ija, ħan il-tifel. Imma jenu tifla, li ħan il-ek, it-tiprofa torqot, u insetti kull-imkien, I mean, lejl wara lejl, tipo, oh god, vera għandi bżon nistin, nistaw norqdu mux. Li għet tibda toħsġaġa tila mija. Allura, nsibna supermarket u sċajna dal-spray, actually, fit-leġi maġi ġbottit spray. Il-ħanina, jħasra l-insetti. Kull filaxija, imma peress li kien ikonna il-daw li ġol karotza, ġemmek fil-karotza. Eżat, jattiro, mu. Illallu, kif jiftħu l-biba ġifirin kunu flittjajna il-kamra il-karotza u kolla. Jiftħunna l-biba jerġa u jitlu. Never ending, u, never ending. Għan, xkien maġġin xibsa roza l-lum? Asmajt li vera jow zbok il-roza jien. Ma taċni, għamin, minni xie wahda li jien kollu nil-bes il-pinku ek, ta' u vera minni xie il-girly type. Imma l-kuluri tini ek, sens ta' spring, ma nafx, it's a color.
Joġobni, fissensin l-kurri kolla nħob. I'm a very colorful person. Imma ħe, il-roza, unitħaqa xina b'dumija jisċol, għaxa għanna. Kuproset. Tafu kol. Mela, mux ovvja jew, mux ovvja. Li kiku għalli, kil ħanu tal-intu kollu roza, smajt jien. U kol darba namillom, nejdilom, għamlu, għamlu dal-gift box, imma kollox, pink għazlu kollox, xina fissa, damaj kol. Għallu, legħu. Għallu, kiet najd l-ekku. U jien kollu jgħab dumija li. U dil-kax għadhom għamlu għelix, ġviri, dil-gift box. Għetnajd lek il-ħin kollu nejdilom isma għamlu dil-gift box. Għax jina nemmen li vera tkun selbi lek, met inti tagħti rigal, l-affarijiet li kollox ikun jaqbel, ikun color-coded. Sewa. Nemmen li lajn, l-ewwel li tattira, le. Ekku, bla dubju, bla dubju. Isma' malajr malajr, x'għadu li ma tħobbx il-bebbux? Biex tiekol qed tgħid? Eżatt, biex tiekol. U lanqas il-ħam taż-żiem għan. Godu ħajma l-ħad taż-żiem. Imma għalilek żgura ġlieda kollha bejn li aħna xogħol ma tarax. Hemmhekk għandek raġuni valida ma xiex jaġbuk iż-żwiem allura ma tarawhomx li għandhom jittieklu. Għandek raġun ta' ġifieri, għandek raġun. Imma l-qiegħ ma tantx. Il-kunċett li tiekol żiemel ma nafx jiena ma. Sewwa. Ritratti tħobb toħodhom ħafna selfies u hekk għan inti. Per eżempju, jekk niftaħ lek il-mobile insib xi ħafna ritratti l-istess. Le, selfies le, ma li nħobb nieħu ritratti. Imma tħobb toħu ritratti. Ma darba kont tuża l-mobile ta' on the way għas għalli law Malta, tgħidi li xalissa u ġralek xi ħaġa. Ħadkun qed tgħidilna din l-istorja wara din waqfa qasira ta' riklami, Andrea. Iba' hemmhekk. Lura l-programma Nicolo & Co, edin palissa mal-personalità tijaj Andrea Cassara, għanna t-tenzirona fuq daċħin. Aħjarek mil-vicina, farit li ma konni xnafu. U għabel ma morna reklami, t-kellimna dwar di l-istoria ta' metadarba, provajtuħu selfie, konta da on the way minz għallija l-Malta. Le, propjament, mux selfie, daw kienu, dawna konna din on the way minz għallija l-Malta, u dawna il-raġel tijaj uħti, il-raġel tuħti, u sawek. Għallu, xaħat għallu, mal-lum, u li ma taqbżux nofs ta' bahar, bejz għallija l-Malta, minn fuq id-dajs. U jena t-rom ovvja li rajin musa naqbess. U daw qabżu f'nofs ta' bahar, imma it-swet ta' kien, ovvjament, u jmin the middle of nowhere. U daw qabżu, jina dak il-ħin l-allur t-noħdu l-om ritrat, tipo taf kif. U it-tfal kellhom il-mobile f'idejhom, xat qabat il-mobile u jizlo l-om n-idejhom il-mobile. Mamma mia, għadġol bahar. U jina bdejt n-werza. I mean, tafu, il-mobile li importanti ħafna, u għan għandi kollox fiħ xogħol, jiena nibqa' naħdem anke kien nkunu weekend jew msifrin. Permezz illum il-ġurnata permezz tal-mobile tista' tibqa' dej taħdem. U tant bdejt nixelu ngħajjat li daw ħasbu meta kien qed jiġġol il-baħar. Li kien hemm jum xi kelb il-baħar li rajt xi ħaġa, dawn ma titgħux jitilgħu mad-dajsa fil-peniklitom. Jiena m'flok qed tilhomx ġara qed nixelu n-werża għax il-mobile niżel ġol. Nizel ġol baħar, ovvjament, kien vera font. Ora, namlu, għadna sal-lum il-ġurnata jek titrakjaħ il-mobile, il-pozizjoni diħ f'n bejn ma' ta' bejn ma' ta' sqallija, sewa. Tajba di, tajba, ma' tinsiex, insomma, da' kien arżgur. Le, le, għax, fil-parg, għedni id-lum iġ, ma' tuni il-mobile, tuni il-mobile. Biex noħdu l-om ritrat, tipo. Kollox ma' kollox u spiċajna bla mobile. Ma' kienix ta' daħ, il-bicċa ġifiri. Zgur, da' kien il-sar immaġina. Le, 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 ġifiri, breakdown kbir. Fil-kċina, kif aħna għanna? Smajt li tħobb tagħmel il-gems, per eżempju l-kejkijiet u l-marmalades vera tagħmelhom tajjeb. Eħe, le, inħobb. Tisir bħala jekk ma tax ma nħodx inħobb. Sewwa. Dejjaq li tax dit-tipi forsi tagħmilha. Imma affarijiet bħala cakes, gems, dawk inħobb nagħmel. Il-problema hija hawnhekk. Għax meta sajjer, Andrea, il-kċina ħassif ereġġiba. Għan. Għet jizzaġe. Zomda xejn. Għan u l-ġiri għamlu masija jina t-fu għara, ikseħu. Għas sa' marra xe kħuġi. Imma raġel tijaj jiffissat, jinn kollu tipo għaddej, taf kif tipo jekku jindrit kollu xek. Mux bil-forsi t-taqla meta sajjer. Forsi sa' kamet jinnħema l-kejk, tilħat t-lesti u taħselek xie affarijiet, ma ta' minx għazin. Imma l-għol l-lesti mbatt. Turrun. Ta' bel mija jimmela nil-għala. Ija, imma mux normali, minni sajja fil-kċina t-taqla u.
Imma mod to mod. Tista l-ispaċula, per eżempju, terġa tużajhom kella l- Fuq hekk nillitikaw, jidħol fi ġejt li mod u għandna reġgħet bi tissajjer. Sewwa. U di tal-herbal tea hekk fil-għodu li nkunu rridu fil-kamra tas-sodda. Xilew! That's nice, ma that's nice, għat iġibu l-ħek. Ehele, jina obsessed bil-herbal tea, nixrob ħafna ħafna te. U għallur għandi collection ta' ħafna tejjiet differenti. U dejjem inkollu nħallat minn waħda l-oħra. U iħin kollu bit-te, isniet li qed nixrob l-ilma, ġifieri all the time. Allura jkolli l-mag, u l-mag ta' niġribija kull imkien fil-bathroom, fil-kamra kull imkien. U titħol id-dar, fil-mag kull imkien. Għax imbagħad ninsihom, ninsihom f'kamra. Parti mid-design ġew il-mag tad-dar ta' Andrea l-aħwa. Kull imkien ninsihom warajja. Li mu l-aktar favorit tiegħek kan la tgħid li tipprova ħafna differenti bħala tomijiet. Ħafna tgħid differenti, pereżempju għax meta mmur ġol pajjiż nipprova nixtri minn tejjiet minn pajjiżi differenti. Sewwa. Hemm xi toma partikolari imma hekk li tgħid li dinek vera nħobbha. Not really, ara, tant inħobb il-herbal teas, tant nixrob herbal teas li I experiment with everything. Lemongrass, kull tip ta' tea, fruit teas, green teas, kleka. Nispera ma żidilhomx il-ħalib magħhom għax naf min jieħdu bil-ħalib. Sewwa l-aħwa, herbal tea u ħalib ma jmorux flimkien. Importanti. Importanti. Xopaħoli kbira. Speċjalment tal-ħwejja ċan. U mara ma tħobx tixtri. Insomma, ma inti pereżempju jiena smajt li għandek ħafna ħwejġ u anke żrabel li għadhom bit-tikketta ma tilbishomx. Laqwa li nixtruhom. Dan raġel żgur ta' għalilkom. Pereżempju għandek mijiet ta' żraben. Għax importanti li jkunu kollox hekk toħroġ color coded. Għandi obsession bil-color coding, kollox tikun matching. L-itfall l-istess, meta nibbisom xi ħaġa jew? Meta kienu żgħar hija llum il-ġurnata tajt qalbi għaliex it-tifel all right, it-tifel li ngħidu jilbes imma għandi t-tifla ta' rasa li trid hija jmin u vera ma naqblux. Vera fuq l-istil. Top l-iswet. Norja xi ħaġa kulurita ta' minn tibda tgħid li ma you're in the 90s. Vera, le. 90s mhux daqshekk kbar. Imsomma żomm kajin fin-90s. Ma skontisni vera għallura. Jarawna l-kbar. Eżatt. Għan, għax dil-waqt iridu nagħlu, nhar it-tnejn jerġa' jibda likinix, ovvjament l-eċitament issa huwa kbir. Għankatakom, nassumi. U xaħġa zaħra. Għax differenti, peress li dis-sena ħan waslu ħafna memorji għal dawk il-fans tal-program. Sen waslu l-om ħafna memorji anka mill-passat. U s-sabiħa li ħataraw nis, tgħid, oh my gosh, differenza. Per esempio, li ġew ma naħ 15 sen ilu, sen narawhom illum. Naħseb jiena se tkun. Għas uħna nafuħom diġa bazikament li l-parteċipanti, rajnjom fissni li għaddew għal-ura jek. Minu fan tal-ikriċ u jiru jisegwina se jarafom ovvijament. Ekku, eżatt. Xaħġek eksklusiva, zaħir, jina staqsejt, għattilom isma, minu l-vuċi tal-ikriċ? Dak li nisimaw jagħmel ir-riklami waqt li qegħdin pereżempju trekking jew hekk u l-vuċi hija ta' min? Ta' Warren. Ta' Warren, mir-raġel ta' Andrea stess, l-aħwa, u għandna ritratt tagħhom ukoll hemmhu ara naqra xi ġmiel proset Warren, għax qas jiena ma kont naf jiena staqsejta din. Hija, u l-ma l-vuċi tiegħu ma tinstema'x hekk, incredible kif jirnex ilu jibdel il-vuċi. Tiskanta, vera hekk fonda nara ħafna l-vuċi tiegħu. Hekk ngħidulu u ħadd ma jarfu, elqas xiri nies li No idea. Nice, ek, tajnikom saġa esklusiva l-lum, esklusiva. Għan, grazzi mill-qalb tal-li għacċetar kistadina tana, good luck għall-likirix l-20 edizzjoni, għan kunet tintik daqxajn rigali u koll, għandek Ola Chocolate and Vanilla Cereal, grazzi għal Poland Waters, għandek tip minn Ant Horizons, pjanta grazzi għal Innovative Greens, u għandek u koll din il-fwiħa. Ta' ditta pari, grazzi għal Poland Waters, kollox tijak dawan. Vera, u kollox, tal-Innovative Greens għatlu għandi l-Andrea Kassar miħaj fil-program, millum topi roza, sibli xaħġa roza, kjoz, bo kuħara si ġmien. Vera sabiħa. Tajjeb, mela sat mur fidej tajba zgur. Thank you. Grazzi li l-ek għanta l-għajt l-istadina tana, grazzi u koll l-sponsors li jħduħ xsibi ta' kull-jum, għal-xari, grazzi l-Hair by John, Nukat Soppardi, Liz minn Batman Studio għal-kura ta' wicċi bi prodotti dermalogika, grazzi li Shikmed Aesthetics, Makeup Factory by Dan Nikolaj, Vigo Menswear għal-ħwejjeċ tijaj, u grazzi u koll il-Matteus Grasso minn A New Better Life,
kif li juhu xsib il-fizika tijaj. L-appuntament tijaj għal-malkom mux għal-għada li ċad ovvjament. Ija festa per un-ilta għu n-nari t-nejn għabelli kirix. Il-lejla tajba l-kulħat, il-weekend tajb il-kulħat.